Is-solar t'isfel tal-bini li jilqa' fih il-Biblioteka Nazzjonali fejn għal snin twal kien hemm il-Kafè Premier qed jingħata lura l-glorja li tixraqlu bħala parti minn proġett ta' restawr, proġett li għandu lan aħħari li l-post jintuża mill-komunità. Fil-fatt, il-binja li mingħand il-privat għaddit il-Gvern issa se tintuża mill-Kunsill Lokali tal-Belt Valletta li kien ilu snin twal jokrob biex ikollu post ċentrali minn fejn jaħdem. Ix-xogħol ilu għaddej minn wissu u l-perit Manuel Ellul li tqajna miegħu fuq il-post spjega kif ħaddiema tad-Direttorat tar-Restawr qed jużaw il-ħila tagħhom biex jikxfu rikkezzi li qajla konna nafu bihom. Tneħħa l-affarijiet li kienaw kollha biex inkunu nistgħu nagħmlu evalwazzjoni tal-istruttura oriġinali, taraw warajja, ħnejjiet, volti ta' dan il-bini biex ikun jista' jiġi restawrat u moti użi ġodda bħal-uffiċini. Biex waslu sawn sar proċess intensiv ta' studju tfittxija ta' pjanti u dokumenti antiki li juru kif kienet l-istruttura. Dan il-bini bħala xogħol ta' dokumentazzjoni mid-direttorat sar ġi laser scanned, jiġifieri għandna modell tridimensjonali tal-istrutturi kollha li hawnhekk u tal-librerija fuqu. Il-perit fakkar li dan huwa bini li nbena fl-aħħar żmien tal-kavallieri u nbena bħala librerija li dejjem kellha l-ħsieb li tkun mikrija lil terzi biex il-kavallieri jkunu jistgħu jagħmlu tmexxija tagħhom. Issa, grazzi għal proġett il-ġdid, il-Biblioteka Nazzjonali se tkun aktar aċċessibbli. Għal tul ta' żmien kienu qed isiru tentattivi biex jinstab post fejn jista' jsir lift. Dan ma kienx possibbli għax il-post ma kienx tal-Gvern. U għalhekk issa bdil l-opportunità ħan ikkrejaw aċċess ġdid minn fuq strada Teatru l-Antik għall-librerija. Fuq kollox, il-post se jservi biex il-komunità Beltija tinqed aħjar. Il-karba għal-post iktar ċentrali sa fl-aħħar kien hemm gvern li laqaħħa. Għall-Kunsill tal-Belt huwa post ċentrali, post li ħajkun totalment aċċessibbli għal kulħadd u anke l-ispazji li għandek joffru opportunità illi mhux biss jintuża bħala uffiċċju tal-Kunsill Lokali imma swali li hawn jistgħu jintużaw għal attivitajiet kulturali u li jaqdu n-nies tal-Belt u n-nies Maltin ukoll.